Wirt Għawdex u Soċjetà Arkeoloġika Maltija urew in-nuqqas taqbil ma' deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar li tippermetti bini qrib Argerduf. Tul is-snin Argerduf ġibet l-attenzjoni ta' bosta riċerkaturi interessati fl-arkeoloġija ta' pajjiżna. Dan għaliex Argerduf f'takir xem Għawdex huwa l-unika katakombi tal-perjodu Rumanu Biżantin f'Għawdex li nafu bihom u għadhom viżibbli. Sfortunatament illum l-aċċess għal dan is-sit huwa ristret ferm, u għalkemm jidher li fil-passat kien hemm tentattivi biex il-Gvern jakkwista dan is-sit, dan ma seħħx. Fis-sarijiet kien innutat kif assessjar riċenti sostna li Argerduf għandu karatteristiċi li jvarjaw minn siti tal-istess perjodu f'Malta, li jindika li f'Għawdex kien hemm funzjonijiet funebri differenti. Barra minn hekk dan is-sit kien l-uniku sit f'Għawdex inkluż fl-att tal-protezzjoni tal-antikitajiet ta' siti Feniċi, Kartaġiniżi u Rumani. Protezzjoni li ġiet estiża b'100 metru buffer zone bħala sit grad A ta' importanza arkeoloġika li jitfaħ fl-istess keffa tal-imnajdra u ħaġar-qim. Għaldaqstant, Wirt Għawdex u Soċjetà Arkeoloġika Maltija urew id-diżapprovazzjoni tagħhom għall-bini biswit dan is-sit għaliex jemmnu li dawn se jeqirdu dan il-post ta' valur storiku. Fl-aħħar nett appellaw lill-Awtorità tal-Ippjanar u lis-Sovrantendenza tal-Patrimonju Kulturali biex ix-xogħlijiet jitwaqfu b'mod immedjat u jittieħdu l-azzjonijiet kollha possibbli għall protezzjoni u l-preservazzjoni ta' dan is-sit.